skola primarja ġdida f'Bonga fl-Etjopja. Din kienet il-ħolma tal-grupp ta' żgħażagħ u oħrajn anqas żgħażagħ li pparteċipaw għal edizzjoni oħra tal-Kilimanjaro Challenge. Il-grupp li kien magħmul minn 19 persuna rħiela lejn it-Tanzanija biex fis-sfida li ħadet 8 ijiem jilħqu l-quċċata tal-Muntanja Kilimanjaro. Din il-muntanja li wkoll vulkan rieqed il-ogħla muntanja fl-Afrika u l-unika muntanja fid-dinja li ma tmiss ma' muntanji oħrajn. Il-Maltin ixxabtu sal-quċċata madwar 5,895 metru l fuq mill-livell tal-ilma u madwar 4,900 metru mill-bażi tagħha. Membri tal-grupp qalu li l-akbar sfida kien l-aħħar lejl li matulu kellhom jitilgħu l-aħħar 1000 metru. Madankollu kien kbir is-sodisfazzjon li fl-aħħar mill-aħħar irnexxielhom itemmu l-isfida li offrid din l-avventura bħala grupp. U ma qalu li l-mument tal-wasla fil-quċċata kien wieħed ta' trionf u li jagħti sens lis-sagrifiċċji li jagħmlu fl-aħħar xhur bit-tħejjijiet kollha kemm fiżiċi kif ukoll psikoloġiċi. L-inizjattiva tal-grupp issarfet ukoll f'aktar minn 100,000 euro li nġabru għal bini ta' skola fl-Etjopja. Din kienet 13 proġett li għalihom inġabru fondi permezz ta' din l-inizjattiva u l-iskola se tkun qed tilqa' fiha 700 tifel u tifla fil-jiem li ġejjin. Fi 13 sena kemm ilha ssir din l-attività inġabru b'kollox kważi €1,000,000.